Nuqqas ta' riżorsi u apparat kienu qed iwasslu biex sa ftit xhur ilu wieħed kellu jistenna xhur għal test tal-angiogram, iżda llum is-sitwazzjoni marret għall-aħjar. Robert Xwireb iċ-Chairman tad-Dipartiment tal-Kardjoloġija fl-Isptar Mater Dei jispjega x'inhu angiogram. Mela, il-coronary angiogram huwa X-ray tal-arterji tal-qalb. Kif isir dan? Isir billi indaħlu pipe irqiq, ġeneralment indaħluh mill-pols ta' dak li jkun. Proġi li ndaħlu ħenki mill-koxxa. Untellu l-pajpijiet li kunu rqaq ħafna li jgħaddu minn ġo l-arterji minn ġo ċirkolazzjoni biex naslu saħdejn il-qalb. Robert Xwireb jgħid l-istennija naqset minħabba ħidma iktar intensiva, iktar sigħat ta' xogħol u tarif organizzat. Kif ukoll laqgħat bejn professjonisti differenti. Niddiskutuh fil-Heart Team Meeting, dan huwa meetings ġodda li qegħdin noħolqu flimkien mal-kollegi l-kirurgi tagħna u niddiskutu flimkien il-każ u l-angiogram ta' dak li jkun u naraw kif l-aħjar li ngħinuh jekk huwiex mezz ta' bypass operation jekk huwa mezz ta' l-angiogram. Grazzi għal din is-sinkronazzjoni bdew jaslu r-riżultati. Issa jekk xi ħadd ikollu bżonn angiogram u daħal l-isptar, li iżjed li ħajdu mistenna huwa 48 siegħa. Jekk xi ħadd ordnallu l-angiogram mid-dar mill-outpatients l-iktar ħajstenna huwa 6 ġimgħat. Id-dinjità tal-pazjenti jal-qofol wara dawn il-bidliet. Bis-saħħa ta' dawn l-interventi l-ġodda bħal qegħdin nagħmlu l-angiograms minn ġol pols, ifisser li pazjent fejn qabel kien ikollu jagħmel 4 sigħat minn duġo sodda, issa literalment jista' jsirlu l-każ kif joħroġ minn ikun lesta mill-każ jista' literalment iqum u joħroġ jimxi l barra u jibqa' sejjer il-bathroom jekk għandu bżonn.